L-għodwa tajba lil kulħadd. Illum 8 ta' Marzu il-liturġija tiċċelebra t-tielet ħadd tar-Randan u tfakkarna fil-ġrajja tal-mara Samaritana li għarfet lil Ġesu bħala s-Salvatur tagħha u lilu marret ix-xandar għall-Kniesa. Illum ukoll fuq livell lokali u internazzjonali infakru Jum il-Mara. Il-quddiesa tal-lum se ssir mill-Knisja ta' Sant'Antnin ta' Padova f'Għajndwieli, Raħal Ġdid. Oriġinarjament din il-Knisja nbniet fl-1953 iżda mill-ewwel inħass il-bżonn għal Knisja akbar li tlestiet 12-il sena wara. Ma' ġenba nbena wkoll il-Kunvent tal-Patrijiet tal-Kapuċċini li huma responsabbli minn din il-Knisja. Il-Patrijiet Franġiskani Kapuċċini waslu f'Malta fit-tmiem is-seklu 16. L-ewwel kunvent tagħhom inbena fil-Furjana. Mal-medda ta' żmien bnew diversi kunventi u knejjes kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Il-ħidma pastorali prinċipali tal-Patrijiet Kapuċċini hija qalb il-morda, il-ħabsin u ma' dawk li jitqiesu mis-soċjetà bħala persuni emarġinati. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-patrijiet mill-komunità tal-Franġiskani Kapuċċini. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Minn din il-Knisja tal-Kapuċċini f'Għajndwieli, Raħal Ġdid, insellmilkom. Illum nibdew serje ta' 4 ġimgħat fejn il-Vanġelu huwa pjuttost twil. Qed nafżakom minn issa min jħossu li għandu bżonn joqgħod bil-qiegħda waqt il-Vanġelu jista' joqgħod bil-qiegħda ikunu Vanġeli twal. Illum nibdew bil-Vanġelu tas-Samaritana li x'kienu l-Vanġeli li l-Knisja tħabbar lill-adulti li jitolbu l-magħmudija f'Sibti Lejt.
U ma tliet Vanġelu mbagħad ir-raba' wieħed huwa il-Passjoni tal-Mulej skont San Mattew minn hawn u 4 ġimgħat oħra. U huma Vanġeli sbieħ ħafna, imma pjuttost twal, il-Knisja użathom minn dejjem mill-ewwel sekli biex tikkategizza tgħin lill-adulti li qed jitħejjew għal mamudija. Dis-sena għandna 39 adult li talbu li jitgħamdu. Nies kbar, żgħażagħ li għandhom ċertu età, talbu li jsiru nsara. U dawn il-Vanġeli jgħinu lilna wkoll biex nitħejjew ħalli f'Sibti Lejt inġeddu l-wedid tal-mamudija. Ħuti jgħinu narfu ħtijietna, nitolbu l-Mulej jgħinna f'din il-mixja u kif qed jgħinu wkoll il-ħutna daw id-39 adult li talbu li jitgħamdu jgħinu kollinna biex f'Sibti Lejt inġeddu l-wedijiet tal-mamudija. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, kull ħniena u tjiba ġejja minnek. Inti wrejtna l-sawm u t-talb u loti ta' karità lil foqra jagħtuna l-qawwa kontra dnub. Ħares fi tjiba tiegħek lejn din l-istqarrija umli taħtijietna biex aħna li l-kuxjenza tagħnattaqqalna ikollna dejjem il-għajnuna tal-ħnina tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-poplu qabdu l-għaġġ u gem kontra Mosè u qal: għalfejn tellajtna mill-Eġittu biex toqtol lilna, lill-uliedna u lill-bejjem tagħna bil-għaġġ. Mosè għajjat quddiem il-Mulej u qal: se nagħmel li dan il-poplu, ftit ieħor jħaġruni. Il-Mulej qal lil Mosè: għaddi minn quddiem il-poplu u ħu miegħek xi wħud mix-xjuħ ta' Eżrael. Ħu f'idejk il-ħatar li bih kont drabt ix-xmara tan-Nil u mur. Arani, jien noqgħod hemm quddiemek fuq il-blat f'Ħerob u int taħbad il-blat u toħroġ minnu l-ilma u jixrob il-poplu. U Mosè għamel hekk quddiem ix-xjuħ ta' Eżrael u l-post semmewh Massa u Meriba għax hemm tlew mowliet Iżrael u ġarbu lill-Mulej meta qalu: il-Mulej fostna jew le? Il-kelma tal-Mulej. Illum jekk tisimgħu leħen il-Mulej la twebsux qalbkom flimkien. Il-Mulej la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru blena lill-Mulej. Ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana ta' rattil ħaj. Nannulu bajjat ta' ferħ. Flimkien. Leħen il-Mulej la twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qudiemu. Arkubtejna quddiem il-Mulej li ħalaqna. Għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġġ tiegħu. Flimkien. Illum jekk tisimgħu leħen il-Mulej la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttantawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt flimkien. Illum jekk tisimgħu leħen il-Mulej la twebsux qalbkom. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rimoni. Ħuti, issa li aħna ġustifikati bil-fidi, għandna slim ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Permezz tiegħu għandna dħul bil-fidi għal din il-grazzja li fiha qegħdin.
Aħna niftaħru bit-tama li għandna li qed niksbu il-glorja tal-Alla. U din it-tama ma tqarraqx bina, għax l-imħabba tal-Alla ssawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien moti lilna. Mela meta aħna konna bla saħħa, Kristu meta wasal iż-żmien miet għall-ħżiena. Bilkemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għat li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġenerus. Iżda l-lawrina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina, aħna li konna midimbin. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Mulej, inta sew is-Salvatur tad-dinja, għatina l-ilma tal-ħajja biex ma jaqbadniex laċċ. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu ġie f'belt tas-Samarija jisimha Sikar, qrib il-biċċa art li Ġakob kien ta lill-ibnu Ġuseppi, fejn kien hemm ukoll il-bir ta' Ġakob. Kien għall-ħabta tas-sitt siegħa u Ġesu għajjin kif kien mill-mixi għad bil-qiegħda ħdejn il-bir u ġiet mara mis-Samarija timla l-ilma. Ġesu qalilha, għatini nixrob. Id-dixxipli tiegħu kienu marru fil-belt jixtru rix jieklu. Il-mara mis-Samarija qaltlu, kif intludi u titlob lili Samaritana biex nagħtik tixrob? Qaltlu hekk għax il-lut ma jitħaltux mas-Samaritani. Ġesu weġiba, kieku kont taf id-don ta' Alla u minnu dak li qiegħed jgħidlek għatini nixrob, kieku int kont titolbu u kien jagħtik il-maħaj. Qaltlu l-mara, Sinjur, mnejn se ġġib l-maħaj jekk anqas biex timla ma' għandek u l-bir huwa font. Jaqgħu intaqwa minn missiena Ġakob li tagħna dan il-bir li minnu xorob hu u wliedu u l-imrieħer tiegħu. Weġiba Ġesu, kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jagħtih il-għaġġ. Imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien għad iżjed ma jkun bil-għaġġ. L-ilma li nagħtih jien isir fih ħajn tal-ilma li jwassal sal-ħajja ta' dejjem. Qaltlu l-mara, għatini dan l-ilma Sinjur biex ma jaqbadniex l-għaġġ u anqas ma noqgħod ġejja u sejra hawn nimla l-ilma. Qalilha Ġesu, mur sejjaħ lil żewġek u erġa' hija hawn. Weġbitu l-mara, m'għandix żewġi. Qalilha Ġesu, sewwa għedt m'għandix żewġi. Inti żewwiġt 5 darbiet u r-raġel li għandek miegħek bħalissa mhuwiex żewġek. Sewwa weġibt. Qaltlu l-mara, int profeta Sinjur milli qed nara. Missirijietna kienu jadoraw lill-Alla fuq din il-muntanja. Imma intom tgħidu li l-post fejn wieħed għandu jadura lill-Alla jinsab Ġerusalemm. Qalilha Ġesu, hemm minni mara, jiġi żmien meta mhux fuq din il-muntanja taduraw lill-Missier anqas f'Ġerusalemm. Intom taduraw lil dak li ma tafux, aħna naduraw lil dak li nafu,
għax is-salvazzjoni ġejja mill-lut. Imma tiġi sija, anzi issa hi, meta dawk li tassew jaduraw jibdew jaduraw lill-Missier fl-ispirtu u l-verità. Għax il-Missier ukoll nies bħal dawn ifittex li jadurawh. Alla huwa spirtu u dawk li jadurawh għandhom jadurawh fl-ispirtu u fil-verità. Qatlu l-mara jinnaf li ġej il-Messija dak li jgħidulu Kristu, meta jiġi hu kollox iħabbrilna, għalina Ġesu jiena hu li qiegħed nitkellem miegħek. Fil-ħin ġew id-dixxipli tiegħu u staġbu jarawk jitkellem ma' mara, iżda ħadd minnhom ma staqsih xi trid jew għax qiegħed titkellem magħha. Il-mara ħalliet il-ġarra hemmhekk, reġgħet daħlet il-belt u qalet lin-nies: ejja waraw bniedem li qalli kull ma għamilt. Tgħid dan il-Messija, u n-nies ħarġu mill-belt u ġew ħdejh. Sa dan it-tant id-dixxipli bdew jitolbuh jgħidulu: Rabbi, kul, iżda qalilhom: jien għandi ikel x'niekol li intom ma tafux bih. Id-dixxipli għalhekk bdew jistaqsu lil xulxin: jaqgħu ġie xi ħadd u ġieblu xi jiekol? Għalilhom Ġesu: l-ikel tiegħi hu li nagħmel ir-rieda ta' min batni u li nwassal fit-tmiem l-opra tiegħu. Intom ma tgħidux li baqa' 4 xhur oħra għall-ħsad? Imma araw x'ngħidilkom jien. Erfgħu għajnejkom, ħarsu ftit kif l-għeliq bjadu għall-ħsad. Ġal-ħassad qiegħed jieħu ħlasu u jiġbor il-frott tal-ħajja ta' dejjem biex min jiżra jifraħ ukoll bħal min jaħsad. F'dan taraw kemm tassew jingħad li wieħed jiżra u l-ieħor jaħsad. Jiena badkom taħsdu dak li ma tħabbattux għalih intom. Kienu l-oħrajn li tħabtu u intom tħaltu flokkom biex gawdu l-frott tat-taħbit tagħhom. Kien hemm ħafna Samaritani minn dik il-belt li jemmnu f'Ġesu fuq ix-xhieda li tagħthom dik il-mara meta qaltilhom qalli kull ma għamilt. Tant li meta s-Samaritani ġew ħdejh dew jitolbuh biex jibqa' magħhom u qatt hemm jumejn. Imbagħad ħafna oħrajn emmnu minħabba kliemu u lill-mara qalula: issa mhux għax qedtilna int qegħdin nemmnu, imma għax aħna wkoll smajnieh u sirna nafu li dan tassew u s-Salvatur tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. It-tliet Vanġeli li se naqraw fil-ħdud li ġejjin, inkluż dan huma kollha mill-Vanġelu skont San Ġwan. Jgħidulna xi ħaġa fuq minu Ġesu. Xi ħaġa wkoll li jgħid hu stess fuqu innifsu. Jiena naf li ġej il-Messija, dak li jgħidulu Kristu, meta jiġi hu kollox iħabbrilna, hekk tgħid il-mara Samaritana li kellha 5 tirġiel imma dak li kienet miegħu maqasu ma kien ir-raġel tagħha, jgħidilha Ġesu. U di tgħidlu: jiena naf li ġej il-Messija, għalilha jienu li qiegħed nitkellem miegħek. Mela l-ewwel messaġġ importanti f'dan il-Vanġelu li mill-Antik jinqara lil ħutna li jixtiequ jsiru nsara bħal maħna nsara huwa li jarfu li Ġesu huwa l-Messija. Dan il-Vanġelu Ġesu jiddikjara ċaru tont: jiena l-Messija. Sa bħala Messija imma irid ifhemna li ma ġiex bħala lider politiku kif stennew ħillut ta' żmienu, imma xi ħadd li jista' joffri xi ħaġa li twassal għal ħajja ta' dejjem. Kullum f'dan il-Vanġelu
Ġesu juża iġbija tal-ilma. Minnhom imur ħdejn il-bir ta' Ġakob f'Sikar u lil din il-mara Samaritana jitloba tagħtih jixrob. Ejjew niftakru li fil-Vanġelu ta' San Ġwan Ġesu fuq is-salib ukoll jgħid għandi l-għaġġ. U llum ukoll ħdejn il-bir ta' Ġakob Ġesu jħossu bil-għaġġ, jitlob l-ilma lil din il-mara li ssib diffikultà ta' l-ilma xuludi u hi Samaritana. Imma mbagħad jgħidilha kelma li għandna bżonn nisemgħuha mhux biss dawk ħutna li qed jippreparaw għall-magħmudija imma aħna wkoll. Kieku kont taf id-don ta' Alla u min hu dak li qiegħed jgħidlek agħtini nixrob, kieku inti kont titolbu u kien jagħtik ilma ħaj. Ġesu jibda mill-ilma li jista' jixrob u jasal biex iwieq lil din il-mara ilma ħaj u jgħidilha kieku kont taf id-don ta' Alla. Kieku kont taf kemm Alla jħobbok. Kieku kont taf kemm Alla jixtieqlek il-ġid. Kieku kont taf li Alla tiħejja għalik destin sabiħ fil-ġenna u jagħtik il-paċi hawnhekk. Kieku kont taf. U din hija l-istedina li nagħmlu lil ħutna daw id-39 irġiel u nisa li talbu li jsiru nsara bħalna. Aħna sirna nsara drabi, kienet id-deċiżjoni għażiża tal-ġenituri tagħna li permezz tagħha sirna nsara. Dawn l-irġiel u n-nisa f'Sibti Lejt se jsiru nsara għax iridu huma. U l-Knisja llum qed tgħidilhom u tgħid lilna wkoll kieku kont taf id-dawn ta' Alla. Nistaqsu lilna nfusna l-ewwa. Aħna l-kol kemm aħna inna ftit insara mit-twelid. Maħna napprezzaw id-don ta' Alla. Dan l-ilma ħaj li huwa l-imħabba ta' Alla, l-maħfra ta' Alla. Li tagħti toma meta tkun bil-għaġġ tifhem x'inhu l-ilma. Meta tkun bil-ġuħ tifhem x'inhi loqma ħobs. Għax jekk ma jkollok xaġġ u ma jkollokx ġuħ, ma tistax tapprezza x'inhu l-ilma, ma tistax tapprezza x'inhija. U fil-Vanġelu tal-lum smajtu bħali jissemma l-ilma jissemma l-ħobs, minnhom jgħidulu trid loqma ħobs jgħidilhom mhux dak li kell tiegħi. Ġesu kontinwament jaqbad l-element uman u id-diskors tiegħu, il-kelma tiegħu twassalna xi ħaġa aqwa. Isma' l-ħobża tiegħi jgħidilhom mhix dik li se tatuni tal-furnar għalkemm hija tajba u bnina, imma li nagħmel ir-rieda ta' missieri hija messaġġ ukoll għal ħutna u għalina. Aħna li għandna l-għaġġ għall-imħabba t'Alla, imma lesti nagħmlu dak li jgħidilna. Ġesu ma jgħidilniex b'mod indirett, jagħtina l-eżempju. Il-ħobs tiegħi hu li nagħmel ir-rieda ta' missieri. Lil dik il-mara li qaltlu għatini nixrob għalilha inti ejja mar-raġel tiegħek x'qed jgħidilha li inti tista' tixrob mill-ilma ħaj imma tittamel l-eżami tal-kuxjenza ta' f'liema stat qiegħed jew qiegħda. Għax l-ilma ħaj ifisser ukoll li ħajjitna ngħixu ta' nies. Din il-mara bħajja komplikata ħafna. Immaġina li kienet mara paċenzjuża x'kellha 5 irġiel u mbagħad ieħor ukoll, jiġifieri naħseb ġalet min jieħu paċenzja biha ma ħadet naqra xi paċenzja wkoll. Jiġifieri kellha għal xi il-mulej ħares liha b'simpatija kbira. Issir xut ta' Ġesu. Lil-nisa tgħidilhom għalli kull ma għamilt. U din tagħmlilna kuraġġ l-aħma ta' għax Ġesu jagħżel lil din il-mara, lil dik għażel. B'ħajja komplikata, ħanajdula hekk komplikata sewwa, ħajja komplikata. Lila għażel
biex tkun ix-xut tiegħu mas-Samaritani. U mbagħad jgħidula, isma' mhux għax għedtilna inti ta' għax issa rajna laqgħuh qatt magħhom jumej, ma naħsibx li tagħh biss jixrob, xi ħaġa tajba kiel ukoll. Għamel magħhom jumej u qalula issa nafu mhux għax għedtilna inti, għax smajnieh. Smajna l-kelma tiegħu, indunajna li jitkellem mill-qalb. Li mhux paroli imma qed jgħix ukoll dak li jgħid. U l-Vanġelu jispiċċa b'tiklu sabiħ kull ġimgħa se nisimgħu tiklu sabiħ dwar Ġesu. Aħna wkoll smajnieh u sirna nafu li dan tassew u s-Salvatur tad-dinja. Mela Ġesu f'dan il-Vanġelu jammetti jiena l-Messija, is-Samaritani li ma kinux Lut jagħtuna t-titlu sabiħ ta' Ġesu, dan u s-Salvatur tad-dinja. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben, li jum mmeġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' modija waħda għal-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew fid-dawl ta' dan il-Vanġelu llum nitolbu l-Mulej jagħtina għaġġ kbir għall-ilma ħaj li huwa hu stess l-imħabba tiegħu il-ħnina tiegħu. Nitolbu. Illum id-dinja ċivili qed tfakkar jum il-mara, jiena nħobb nemmen li jum il-mara huwa kull jum, mhux biss fit-8 ta' Marzu, bħalma huwa dejjem jum il-proxmu tagħna. Imma llum mod speċjali nitolbu anke f'din rikorrenza ċivili għan-nisa kollha, għall-ommijiet kollha, għal dawk li qed jagħtu servizz kbir fis-soċjetà u l-Mulej ħarishom ukoll minn kull vjolenza b'mod speċjali l-vjolenza domestika. Nitolbu. Aħna nfakru lill-mara tal-Vanġelu, l-mara Samaritana, nitolbu li aħna wkoll li konna l-opportunità li nisimgħu il-leħen ħelu ta' Ġesu jgħidilna inti ħajtek ħabib, ħabiba, fiex qiegħda. Nitolbu. Nitolbu li aħna bħalu il-ħobs ta' kuljum ikun li nagħmlu rida tiegħu minkejja id-dnubiet u d-djufija tagħna. Nitolbu. L-aħwa nitolbu ħafna l-paċi fid-dinja. Għal tant vittmi innoċenti minn kull naħa huma minn huma tal-vjolenza tal-bnedmin, tal-kilba l-poter tal-bnedmin, tal-inġustizzja tal-bnedmin, tar-reba tal-bnedmin. Nitolbu. Nitolbu għalina l-koll biex dan ir-Randan ikun għalina staġun sabiħ ta' grazzja, ta' ħnina u ta' bidu ġdid. Nitolbu. Illum jum il-mara nselmu lill-Madonna li jixra. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi mulej il-korla tiegħek dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek u bħalma aħna qegħdin nitolbuk biex taħfrilna dnubietna għajna biex naħfru lil min fost ħuta u ħati għalina bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Riżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U kif talab l-Samaritana ta' tih jixrob minnu fih nissel fiha id-don tal-fidi. Wera għaġk kbir għat-twemmin tagħha li kebbes fiha n-nar tal-imħabba tiegħek. Għalhekk irrodulek ħajru flimkien mal-anġli inxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Sant Antnin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missili tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu il-Messija għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Tobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denja, atina fit-tiebu li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem muddem għaddis tiegħek eħlisni miħtiti kollha u minn kull ħażen, żomni dejjem fidili lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem muddem tiegħek, ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżgħid biss kelma waħda u ruħi tkun ifejha. nitolbu.
ħadna mulej ir-ran tal-ħwejjeġ tas-sema li għadhom moħbijin għal għajnejna. U sa minn din l-art imtlejna bikel spiritwali. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex dak li qiegħed iseħħ ġewwa fina taħt il-velu tal-misteru inwettquh bl-emejjel tajba tagħna. Bi Kristu Sidna. Nieħu l-opportunità li nsellem il-poplu kollu tar-Raħal Ġdid, nirringrazzja lil Patrijiet Kabuċċini li laqgħuna fil-Knisja ta' Sant'Antnin ta' Indwili u nawguraw il-xulxin dan ir-randan qaddis u fuq kollox lin-nisa kollha il-festa tajba f'jum il-mara. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika mill-Knisja ta' Sant'Antnin ta' Padova f'Indwili, Raħal Ġdid. Infakrukom li nhar il-ġimgħa li ġej se jsir pellegrinaġġ bl-istatwa ta' Redentur fit-toroq tal-Isla immexxi mill-Arċisqof Charles Cicluna. Il-pellegrinaġġ jibda fis-6 ta' filgħaxija. Wara tiġi ċċelebrata quddiesa fil-kolleġġata Bażilika ta' Marija Bambina ġewwa l-Isla fis-7 ta' filgħaxija. Inħeġġukom sabiex iżżuru l-website randan.knisja.mt biex taraw il-ġranet u l-ħinijiet taċ-ċelebrazzjonijiet u l-attivitajiet marbuta mar-Randan u l-Ġimgħa Mqazza fil-parroċċi f'Malta. Din il-website tibqa' tiġi aġġornata matul ir-Randan kollu. Nitolbu flimkien. Mulej, birek u seddaq il-ħidma ta' daw kollha li f'ismek u miegħek jaħdmu sabiex kulħadd iħossu maħbub. Kun inti li ġġeddet lil dawn il-persuni fi Kristu u timlihom bid-dinjità li inti biss taf tagħti fil-milja tagħha. Nawguraw lil kulħadd il-kumplament tal-jum it-tajjeb.